L-istorja finanzjarja mħawda tal-Kunsill Lokali ta' Ħal Għargħur taħt it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tmur lura mill-inqas 2022. Dak iż-żmien il-kumpanija tal-Awdituri mqabbda mill-Kunsill kienet ġibdet l-attenzjoni tal-eks-Sindku Nazzjonalista Helen Gauci u tal-Kunsill li l-financial statements ma kinux konformi mal-istandards kif meħtieġ ikunu. Fil-bidu tal-2023 sar magħruf li l-Kunsill taħt Helen Gauci kien għalaq is-sena preċedenti b'deficit u allura kontra r-regolamenti tal-Kunsill Lokali. F'dik is-sena stess il-kumpanija rinomata ta' Awdituri irrakkomandat lill-Kunsill biex jirranġa malajr is-sitwazzjoni u jġibha konformi ma' dak li jitolbu l-proċeduri finanzjarji. Iżda bdiet l-2024 u Helen Gauci baqgħet tinjora l-pariri tal-Awdituri u l-financial statements tal-Kunsill għal dik is-sena baqgħu mhux konformi. Taħt it-tmexxija nazzjonalista tal-Kunsill ta' Ħal Għargħur reġa' spiċċa b'deficit tas-sena finanzjarja 2023 u miġdid l-Awdituri għamlu dmirhom u ġibdu l-attenzjoni. Iżda dan miġdid kien għal xejn għax Helen Gauci reġgħet injorathom. L-Awdituri saħansitra sabu diskrepanza fl-ammonti ta' dħul mis-sistema tal-less debtors u minkejja r-rimarki tagħhom dan waqgħu fuq il-windejn torox tas-Sindku Nazzjonalista. Saħansitra l-assi fissi tal-Kunsill ma ġewx irreġistrati kif suppost u kien hemm diskrepanzi dwar il-valuri ddikjarati tagħhom. Iżjed minn hekk il-ksur ta' regolamenti u liġi estenda l-fatt li l-Kunsill immexxi minn Helen Gauci ta' ċifri differenti mill-ispiża ppjanata oriġinarjament b'rabta mal-community clinic u ma' proġetti ta' Project Green. Għal dan ma ngħatat l-ebda spjegazzjoni. Minn barek il-Kunsill qabad ħareġ pagamenti bla ċertifikazzjoni ta' perit kif jeżiġu r-regolamenti tal-Kunsill Lokali. Fid-dawl ta' dan kollu, Marja Meli, l-Kunsillera tal-Partit Laburista u llum is-Sindku, u anke l-Viċi Sindku Francesca Tart li riċentement irriżenjat mill-Partit Nazzjonalista u llum indipendenti, sa mill-bidu ta' din il-leġislatura staqsew diversi drabi għal kjarifiċi fuq ir-rapporti tal-Awdituri. Meli saħansitra talbet mill-bidu biex jitilgħu il-quarterly accounts u għalkemm kien hemm qbil unanimu dan baqa' ma seħħx. Bir-risposta ta' Helen Gauci dejjem tkun li mit l-accountant minn tal-kumpanija, b'referenza għal dawk li kienu responsabbli mis-servizz tal-accounting wara li rebħu tender fl-2012. Ironikament però meta Meli u Attar saqsew fuq xi rimarki tal-Awdituri msemmija sa dak iż-żmien, it-tweġiba tal-eks segretarju eżekuttiv tal-Kunsill kienet li se titlob li jiġi rappreżentant tal-accountants biex jispjega aħjar. Dan iżda wkoll qatt ma seħħ għax minn dakinhar l-hawn il-Kunsillieri ma rċevew l-ebda tweġiba u l-ebda spjegazzjoni aġġornata tas-sitwazzjoni finanzjarja tal-Kunsill Lokali ta' Ħal Għargħur.